Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Puti, is-Salvatur tagħna twilet b'umiltà kbira imma anke b'fiduċja kbira. Ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa dan il-jum għażiż u qaddis tal-miliet. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej b'mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni li l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu u Alla jien b'mod tal-għaġeb ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu u b'għaġeb akbar ġeddittu wara li waqa' għamel li nissieħbu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla kif hu oġbu jieħu sehem magħna fin-natura tagħna l-bnedmin u li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanji ir-riġlejn ta' min iħabbar il-bxara, ta' min ixandar is-sliem, ta' min iħabbar ir-risq, ta' min ixandar is-salvazzjoni u jgħid lil Sjon, Alla tiegħek isaltan. Isma' ħalajta, l-assisa tiegħek ollew leħinhom, il-kol flimkien jgħidu bil-ferħ, għax raw bajnihom lil mulej riġa lura f'Sjon. Intom, ħerbiet ta' Ġerusalemm, għajtu l-kol bil-ferħ, għax farraċ il-mulej il-poplu tiegħu, feda lil Ġerusalemm. Kixef il-mulej id-drieħ tiegħu qaddis quddiem il-ġnus kollha u raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għarraf il-mulej s-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fideltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu filena, ifirħu u għannu. Għannu lill-mulej biċ-ċetra, biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti, għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Bidu tal-ittra lill-Lut. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu li huwa għamlu werriet ta' kollox u li bih ukoll għamel il-ħolqien. U liben li hu d-dija tal-glorja ta' Alla u xbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu. Wara li naddafna minn dnubietna, għad fuq il-lemin tal-kobor ta' Alla fl-oli ta' smewwiet. U bekk sar daqshekk aqwa mill-anġli, daqskemm ola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal Alla, int ibni, jien illum nissiltek. Jew jiena nkun missieru,
u jkun ibni. Imbagħad u jdaħħal l-ibnu l-kbir fid-dinja jgħid ukoll ħajqimu l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Jum imqaddes feġġ għalina, ejjew ġnus, qimu l-mulej, għax illum fuq l-art niżel dawl kbir. Il-mulej ma'kom. Għarri mill-Evanġelju skont San Ġwan. Fil-bidu kien il-Verb, u l-Verb kien ma'Alla, u l-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma'Alla, kollox bih sar, u xejn ma sar mingħajru, kull ma sar kellu l-ħajja fih, u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jilbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixet għad-dawl biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixet għad-dawl. Dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem huwa ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma rfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru li Alla, dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux bid-demm anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna, u aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-missier bħala ibnu l-waħdini mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni ta' xhieda fuq u metajja tuqal, dan hu li għalih għedtilkom. Jiġi warajja imma huwa aqwa minni, għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna lkoll ħadna grazzja fuq grazzja. Alla tal liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħu permezz ta' Ġesù Kristu. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma rrafulna l-iben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-missier. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things came into being through him, and without him not one thing came into being. What has come into being in him was life, and the life was the light of all people. The light shines in the darkness, and the darkness did not overcome it. There was a man sent from God, whose name was John. He came as a witness to testify to the light, so that all might believe through him.
He himself was not the light, but he came to testify to the light. The true light, which enlightens everyone, was coming into the world. He was in the world, and the world came into being through him, yet the world did not know him. He came to what was his own, and his own people did not accept him. But to all who received him, who believed in his name, he gave power to become children of God, who were born not of blood, or of the will of the flesh, or of the will of men, but of God. And the Word became flesh and lived among us, and we have seen his glory, the glory as of a Father's only Son, full of grace and truth. John testified to him and cried out, "This was he of whom I said, 'He who comes after me ranks ahead of me because he was before me.'" From his fullness we have all received grace upon grace. The law indeed was given through Moses. Grace and truth came through Jesus Christ. No one has ever seen God. It is God, the only Son, who is close to the Father's heart, who has made him known. Il-kelma tal-mulej. Lill-Alla għadu ħadd ma raħ. Imma rrafulna li ben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-missier. Dan il-kliem mill-ewwel kapitlu tal-Evanġelju skont San Ġwan huwa ikkonfermat fit-tieni qari li smajna mill-ittra lil Lut. F'dan l-aħħar żmien il-mulej kellimna permezz ta' ibnu. Fit-tarbija ta' Betlem aħna nilmħu il-mulej li sar bniedem għalina. Aħna nilmħu dan il-misteru kbir li fl-Evanġelju ta' San Ġwan huwa deskritt bi frażi li aħna l-Maltin u l-Awċin tant aħna mitla tagħha. Il-Verb sar bniedem u għammar fostna. Verbum Dei, caro factum est. Dan l-ewwel kapitlu tal-Evanġelju ta' San Ġwan li l-Knisja ixxandar fil-jum tal-miliet ta' kull sena, hemm kliem li jipprova jesprimi il-qalb ta' din il-festa. Ħajja, dawl, grazzja u verità. Aħna winħarsu lejn il-wiċċ ħelu tat-tarbija ta' Betlem, illum nieqfu biex b'għaġba kbira, b'ammirazzjoni kbira, aħna nirringrazzjaw il-mulej tad-don tal-ħajja. Dak li tal-ħajja lil kull ħlieqa sar ħolqien. Nirringrazzjaw il-mulej ta' dan il-misteru ta' dawl. Id-dlam
li kultant inikket il-qalb tagħna mhux se jkollu l-aħħar kelma. Kultant tiġina din it-tentazzjoni li naħsbu li d-dlamijiet se jelbu id-dawl li jibqa' jiddi fil-qalb ta' kull bniedem, anke fl-ar ċirkostanzi. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jelbux. Fil-lejl tal-miliet, fil-ħemda, jiddi dawl kbir. Tingħata aħbar, twelidilna Salvatur. U żewġ kelmiet li jinsisti fuqhom l-Evanġelista Ġwanni fit-tieni parti tal-prologu tiegħu tal-introduzzjoni għall-Evanġelju huma grazzja u verità. Dik it-tarbija fil-maxtura hemm il-grazzja l-imħabba ta' Alla li tħobb mingħajr ma tfittex il-mertu, mingħajr ma tfittex lanqas il-gratitudni. Hemm il-grazzja l-imħabba li m'għandix prezz, imħabba prezzjuża, imħabba li lil dik it-tarbija se tiswila ħajjita. Għax fuq kollox il-miliet huwa wkoll misteru ta' ubbidjenza. Hemm il-verità. Il-verità hija xi ħaġa li ddawwar il-moħħ imma wkoll iddawwar il-qalb. L-ikbar verità li titħabbar f'dan il-jum qaddis tal-miliet huwa li Alla iħobbok. Li Alla iħobbna. Li għalina ħejja futur sabiħ. Din hija l-ikbar verità, l-isbaħ verità. Dik il-verità li lilna kontinwament terfana. U mhux din il-missjoni ta' din it-tarbija li bħallum 8 ijiem infakru li ngħatat l-isem ta' Ġesù. Alla li jerfana, li salvana, li jaħjina, jatina l-ħajja. Il-mulej jagħmel hekk billi hu Alla magħna, Emmanuel. Il-Verb sar bniedem u għammar fostna. Poġġa it-tinda tagħna fostna. U aħna rajna il-glorja tiegħu. Din il-glorja li timla l-qalb ta' kull wieħed u waħda minna bix-xenqa l-paċi u bl-esperjenza qawwija tas-sliem. Fit-talba lill-Knisja għanniet ekku jisbaħ dan il-jum qaddis, aħna tlabna li kif illum f'jum il-miliet aħna mdawra bid-dija tat-tarbija ta' Betlem, hekk kif il-moħħ huwa mdawwal bil-verità qawwija li Alla jħobbna, l-imġiba tagħna tirrifletti l-esperjenza tagħna. Ejjew nitolbu biex aħna nkunu dawl għal ħaddieħor. Ejjew nitolbu li fil-kultura tagħna il-ħajja tibqa' tassew prezzjuża mill-bidu tagħha sa tmiem naturali tagħha. Ejjew inkunu għal xulxin grazzja. Messaġġ kontinwu li Alla jħobbna permezz tal-imħabba tagħna lejn xulxin.
Ejjew inxandru bi kliemna, b'emilna, il-verità qawwija u sabiħa li Alla huwa mħabba. Mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Għax il-grazzja u l-verità seħħu permezz ta' Ġesù Kristu. Jalla aħna l-familja ta' Ġesù inkomplu insaħħu u nagħmlu li seħħ dan il-messaġġ straordinarju. Alla sar bniedem biex jisalvana, biex jatina sem mill-ħajja tiegħu, biex jatina sem mill-ħajja tiegħu ta' Alla, biex jatina sem mill-imħabba għax hu imħabba. I would like to greet our English-speaking friends on this Christmas Day. The prologue from St. John's Gospel, which the deacon proclaimed at the Gospel today, announces a number of themes which express the solemnity and the greatness of this day of festivity for Christians. Life, light, grace, and truth. Looking at the baby Jesus, we realize that He, the Lord of life, has submitted to the laws of creation. He is created as a man. But He is the giver of life. He is also the giver of light. On Christmas Day, we bathe in the light of His mercy. We thank God for showing us so much grace, so much gratuitous love in the baby in the manger. And we rejoice in the great truth that God is love and that He loves us. Life, light, grace, and truth. Let these four words bring us to the glory of the sons of God. For those sinners, rejoice in the Lord's mercy. Rejoice in the fact that the baby of Bethlehem is called Jesus, the Savior. Is called Emmanuel, God is with us. This is the kernel, the heart of the message on Christmas Day. God is with us. Let us rejoice and be thankful.
Ħuti eżis, waqt li qegħdin nifirħu l-koll fit-twelid mill-ġdid tal-iben waħdini Alla bħala bniedem, nitolbuh bil-ħrara kollha biex jeħlisna mill-jasar ta' dnub u jagħtina lena ta' dejjem. Għall-Knisja Quddiesa tiegħek, sabiex waqt li qiegħda tifraħ u tfakkar it-twelid ta' Ġesù Kristu ibnek u Sidna, tkompli tissaħħaħ fir-rabta tagħha miegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li għandhom is-seta jmexxu l-pajjiżna biex id-dawl ta' ibnek li sar bniedem bħalna ikompli jiddi bil-fidi femilhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-insara kollha biex fil-ġenna jitennew b'Ġesu Salvatur tagħhom li fid-dinja għarfu d-dija tad-dawl tiegħu waqt ix-xandir tal-Vanġelu u ċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-bnedmin kollha biex jarfu l-miġja ta' ibnek l-għażiż fid-dinja bħala bniedem u jaċċettawh f'ħajjithom u bekk jidħlu fil-Knisja tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex fostna tinxteret il-paċi li llum ħabbru l-anġli ħalli bekk jitbiet minna kull tilwim u kull ħiel ta' firda nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesù Kristu inti llum twelid talina u jgħat tistedinna sabiex inkomplu naċċettawk f'ħajjitna. Għatina li nwieġbu għas-sejħa tiegħek u nibqgħu fl-imħabba tiegħek. Sabiex meta ssejħilna fl-aħħar ta' ħajjitna niltaqgħu miegħek wiċċ imwiċċ u niġu ingawduk għal dejjem. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej din l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa solenni tal-lum. Biha intwarrab tal-kollox il-korla tiegħek minn fuqna u rġajt ħabbibtna miegħek. U biha wkoll aħna nagħtuk qima perfetta bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xira tassew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantawlek bla ħeda.
Missir ħanin, miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesù Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim, ħarisa, għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek min li barra nitolbu għal-jom tal-għaru s-saħħa San Giuseppe. U daw kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek, għal-jom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqalaw is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talbu t-tawqat tagħhom quddiemek għalla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba. Waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih il-Verġni mqaddsa Marija bla mattif seġbubita tat lid-dinja l-feddej, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-istess glorjuża dejjem Verġni Marija, om l-istess Salla u Sidna Ġesù Kristu, tal-arus tagħha San Giuseppe, tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu u Andrija, tal-qaddisin tiegħek kollha għall-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex isir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesù Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata, ħalħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġa' rat il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
noffru l-isseb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixqed fuqhom ħarsa ta' tjiba u slim, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimplew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll Mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Inna lihom Mulej u għati lilhom u lil dawk kollha jirristrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-sliem. L-inna u kol midinbin għaddeja tijek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tijek, għatina sem fil-xirka tal-qaddisina apostli u martri tijek, Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tijek kolla, daħħanna fil-wirt maħħom, mux għal-merti tana, iżda l-ħnina u l-maħfra tijek bi Kristu Sidna. Bih Mulej dejjem toħloq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, ġbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġie u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħelsna mid-dejn. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull dejn. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesù Kristu. Mulej Ġesù Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Ħatu sinjal ta' paċi lil xulxin.
Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħ.
Nitolbu għamelu Alla ħanin li s-Salvatur tad-dinja imwilet illum bħalma għamilna u li tiegħek hekk ukoll jagħtina l-ħajja ta' dejjem u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Alla tjiba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa d-lamijiet ta' dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-jum għaddis ikeċċi minkom id-lamijiet tal-ħażen u jimlaq qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela bil-ferħ lir-rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna ifawwar lilkom ukoll bilena u jibgħatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu għaqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema jimlikom bis-slim u jsaħħaħ ir-rieda tajba tagħkom u jseħħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Il-Milid it-Tajjeb, a very happy Christmas.